Konferma jekk qatt kien hemm bżonn li s-surplus li tant jiftaħar bih il-gvern ta' Joseph Muscat mhux jasal għand kulħadd. Konferma li tasal mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika biċ-ċifri juru li l-faqar f'Malta kompla jiżdied. Iżda l-gvern għamel konferenza tal-aħbarijiet sħiħa jitkellem dwar l-unika parti tar-rapport li fih pajjiżna mill-qabża l-aħjar, qabża minima kważi negliġibbli ta' 0.3%. Il-gvern injora l-kollox il-fatt li 78,685 persuna qegħdin f'riskju ta' faqar, rata ta' 16.8% tal-popolazzjoni li tinsab f'riskju ta' faqar, numri li juru żieda mill-aħħar stħarriġ. Dan biex wieħed ma jsemmix ukoll il-persuni li jinsabu f'riskju ta' faqar jekk teskludi l-benefiċċji soċjali apparti il-pensjoni jitilgħu għal 113,238. Wieħed tajjeb ifakkar li din l-istatistika titratta s-sena 2017 u parti minna l-2018, għalhekk staqsejna lill-Ministru jekk jinkwetaħx il-fatt li fl-aħħar ġranet ola l-prezz tal-fjuwil, il-ħalib u l-ħobż fost oħrajn fatt li żgur mhux se jgħin is-sitwazzjoni ta' dawn il-familji. Ir-realtà hija li bil-forsi nitkellmu fuq il-passat, il-Kamra Statistika, li ngħid se jkun l-effett tal-2019 illum naħseb li nkun ftit profeta, ma ikun hemm fejn inti trid tagħmel tweakings mela li fejn tiddiriġi l-ekonomija u l-għan tagħna fl-interess ta' kulħadd huwa li nagħmlu preċiżament hekk. Huwa allarmanti l-fatt li kemm dawk li jaħdmu, dawk bla xogħol u oħrajn li rtiraw kollha raw żieda fir-riskju li jispiċċaw fil-faqar. Ir-rapporti juru li hemm madwar 36,000 ruħ li m'għandhomx biżżejjed flus biex iżommu d-dar tagħhom sħuna fix-xitwa, 27,000 ruħ li ma jaffordjawx jiklu laħam, tiġiġ, ħut jew ħaxix u 12,000 ruħ li mhux jibqalhom biżżejjed flus fl-aħħar tax-xahar biex iħallsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma u l-loans tal-bank. Il-fuq minn 9,500 m'għandhomx biex jixtru karozza. Hemm uħud minnhom li huma bażiċi nemmen jiena lanqas jingħaf pereżempju s-saħħan id-dar fix-xitwa. U hemm oħrajn li tkellem dwar li tmur vaganza mal-familja tal-anqas ġimgħa barra mill-pajjiż. Mhix qiegħed biex niġġudika, imma dik hija kif tinħadem l-istatistika li hija effettivament huwa l-mudell aċċettat Ewropew. Fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li din l-istatistika turi kemm familji qed ibatu quddiem gvern li ma żammx kelmtu li jeradika l-faqar. Id-deputati Van Bartolo qal illi huwa ċar li l-gvern tilef il-boxla soċjali. Din iż-żieda fil-persuni f'riskju ta' faqar deret l-aktar fl-anzjani ta' fuq il-65 sena u dawk li jgħixu waħedhom li n-numru tagħhom kompla jikber u laħaq il-kważi 14,000. Iva ħajkollok sezzjoni tal-popolazzjoni li trid tagħmel iktar miżuri biex tilħaqha. Naħseb dan huwa stat ta' fatt illi ma jmerreħ ħadd. Jiena mhux qed ngħid id-0.5 huwa ftit u 0.3 huwa ħafna. Jiena qed ngħid qabel tas-65 plus kienet tiżdied b'more than 2%. Illum qed tiżdied b'less than 1%, 0.3 to 0.5. L-istħarriġ Ewropew dwar il-dħul u l-kundizzjonijiet tal-għajxin huwa stħarriġ annwali maħruġ mill-NSO dwar persuni li joqogħdu fid-djar privati f'Malta u Għawdex.